Il-Partit Laburista qrib is-soċjetà ċivili u l-poplu Malti u Awċi fl-ewwel jum tas-sena l-ġdida. Iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun laqa lil daw kollha li ridu jagħtu l-awguri lil Joseph Muscat u lis-Sinjura tiegħu Michelle. Il-mexxej Laburista tkellem mal-familji dwar il-problemi li jaffaċċjaw matul is-sena li għaddiet u l-isfidi għas-sena l-ġdida. Qal li l-Partit Laburista huwa kommess li jwettaq dak li jwiegħed u joffri soluzzjonijiet ibbażati fuq l-għaqal u l-istabilità. Kienu diversi laqdiet u imsieba soċjali li waslu l-awguri tagħhom lill-Partit Laburista, fosthom il-General Workers Union, il-Union ħaddiema Maqudin, l-MUT, il-Forum Unions, il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel, l-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem, il-Kamra tal-Kummerċ, l-MHRA, CMTU, Malta Amateur Athletics Association, l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali kif ukoll iltaqa' ma' CEO tal-HSBC. Il-mexxej Laburista ddiskuta s-sitwazzjoni ta' pajjiżna f'dan il-mument u x'jeħtieġ isir biex pajjiżna jeleb id-diffikultajiet ekonomiċi u soċjali. Fost in-nies li għaddew l-awguri tagħhom kien hemm ukoll membri tal-Malta Guide Dog Association li daħlu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista flimkien mal-klib tagħhom. Apparti il-mexxej Laburista laqgħu l-awguri tas-soċjetà ċivili u l-familji iż-żewġ deputati mexxejja Anġlu Farrugia u Tony Abela, membri tal-amministrazzjoni u deputati. Il-koll awguraw li l-2012 tkun sena li fiha tispikka l-għaqda tal-Maltin u l-Awċin biex ikun assigurat futur li jixraq lil dan il-poplu.